in excelsis Deo.
nitolbu o Alla fi trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, insaħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna, u b'mod tal-għaġeb u rejt minn qabel kif aħna nsiru tassew u liet adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddeja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistoqilna nsiru werrieta miegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. Jien, Danjel, kont qiegħed inħares meta tqiedu xi tronijiet u wieħed xih fil-għomor qatt bil-qiegħda. Il-bies huwa abjad silġ u xuxtu bajta suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf weqfin qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodban fetħu. Bil-lejl derli li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem, ġej fi sħab tas-sema, li baqa' sejjer sa xih fil-għomor u tressaq qudiemu. U lilu natat ħakma, ġieħ u saltna, biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Il-ħakma tiegħu ħakma għal dejjem, li ma tgħaddix, u s-saltna tiegħu li ma tinqereġ. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan ħatif naħla ħajfirħol ħafna gżejjer, sħabu dlam imma dwarum, is-sawar ħaqis is-sin ta' tron tiegħu. Bħal xemma jdubu l-montanji qudiem il-mulej, qudiem is-sit tal-art kollha. Ix-xandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, u l-popli kollha jaraw is-seb tiegħu. Xintu l-mulej il-fuq mill-art kollha, il-fuq mill-allat inti ħafna għolejt. Il-mulej
It-tieni qari. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa mingħand Alla l-Missier ġieħ u sebħ. U leħen mitron glorjuż instema' jgħid għalih: dan hu ibni l-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. U hekk għandna nwettq aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għaliha. Hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla l-kewkba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Sitt ijiem wara, Ġesu ħamijaw lil Pietru u l-ġagbu u l-ħuh Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja weħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru u qal lil Ġesu: mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl qattietom u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-ard mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lehom, messhom u qalilhom:
Qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u ma raw lil ħadd lief lil Ġesu waħdu. Huma u niżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom qumu la tibżgħux. Din is-silta mill-kapitlu 17 tal-Evanġelju ta' San Mattew għalina n-nies ta' Ħal Lija hija għażiża ħafna għaliex hija biex ngħidu hekk is-sinsla tal-antifona tas-Salvatur. Aħna nafuha bil-Latin et accessit Jesus et tetigit eos dixitue ei surgite nolite timere. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom qumu la tibżgħux. Meta kont qed nitlob u naħseb x'se ngħid illum bħalma nagħmel kull sena fis-6 ta' Awwissu, ma staġ ma naħsibx fil-kontest partikolari tal-pandemija li ħasditna fil-bidu tas-sena minn għalina li konna mixjin sew u erġajna kważi koppi. Il-festa tas-Salvatur din is-sena 2020 fil-kuntest tal-pandemija xi trid tgħidilna? X'aq ta' dawlu tama jista' joħroġ mit-tabor meta aħna lkoll fis-6 ta' Awwissu li qatt ma kienet kulħadd bil-maskra jew bil-visor għalmenu jien hekk qed nara qudiemi. Qatt ma kienet di. Ġesu llum jersaq lejna kull wieħed u waħda minna, imissna, jagħtina tabtiba fuq spallejna u jgħidilna qumu la tibżgħux. Din il-kelma hija kelma għażiża. It-tliet apostli li hu għażel biex jitilgħu miegħu fuq il-muntanja Quddiesa, Pietru, Ġagbu u Ġwanni, kienu semawha din il-kelma għax hu kien għażilhom biex jitlu miegħu fejn kien hemm it-tfajla mejta tal-kap li kien jismu Ġajru. Ġajru kien kap
tal-Lut, kellu tifla ta' 12 sena, imur għand Ġesu jgħidlu it-tifla tiegħi qiegħda tmut, ejja. Ħalli tfiq, ħalli ma tmutx. Huma mexxin it-tifla tmut. Ġesu qabel jidħol ħdejja jgħidilhom ma mititx rieqda dik u bdew jitkubih. U jsejjaħ lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni biex jitlu miegħu. Dawn it-tliet xhieda magħżula. Jaqbad id it-tfajla quddiem omma u missiera wkoll u jgħidilha Talita kum. Tfajla qiegħed ngħidlek U tfajla tqum min-nasa tal-mewt u jagħtiha lill-ġenituri tiegħu. Ġesu jagħti lit-tfajla lill-ġenituri tagħha u jgħidilhom għatuha xi ħaġa xtieku, ħadd titrejja. Nil-kelma Pietru, Ġagbu u Ġwanni kienu semgħuha diġà. Kienu jafu għax kienu xhieda diretti tal-qawwa ta' Ġesu li tfejjaq. Mhux tfejjaq biss il-mart tal-ġisem imma wkoll il-mart tar-ruħ. Illum aħna nirrepetu it-talba li għallimna San George Preka, kien ħobb jirrepetija din. Ġesu, kun għalija Salvatur. Kemm kien ħobb jirrepetija. Ġesu, kun għalija Salvatur. Aħna nirrepetu din it-talba nitolbu lil Ġesu Salvatur biex ikompli ifejjaq u biex jeħlisna minn din il-burraxka. Ġesu nnifsu ħin minnhom isejjaħ lilu nnifsu it-tabib. Meta nduna li kien hemm xi wħud li qed jitkażaw bil-midinbin li donhom m'għandhom bżonn il-ħniena, jgħid jiena lil midinbin ġejt insejjaħ, kienu qegħdin jilmentaw li hu jagħmilha mal-midinbin. Mal-midinbin jagħmilha dan magħhom jiekol, kif tafu fil-kultura semitika li tikol ma' xi ħadd huwa li ssir ħabib intimu tiegħu li jilqak u inti tilqgħu. U Ġesu kien jagħmilha mal-midinbin, kien jiekol magħhom. Din kienet id-gergira ta' min kien min għalih jaf iżjed u mulej jgħid it-tabib minnu marit għandu bżonnu u jiena ġejt biex kull min għandu bżonn ifieq isib il-fejqan. Ma' Ġesu fuq it-Tabor kif nafu jidhru Mosè u Elija. Mosè minnhom waqt li qed jipprova jmexxi poplu ta' rasu jibsa fid-deżert. Jerġa' jimbokka f'waħda minn ħafna kriżijiet u mumenti diffiċli. Minnhom il-poplu jiġi attakkat minn sriep velenużi. U Mosè ma jafx se jaqbad jagħmel. Il-mulej jgħidlu għamel serpent tal-bronz ollih fuq għowda il-fuq u kull min iħares leh ifieq. Għalhekk fil-fatt meta aħna naraw is-simbolu ta' Mosè għandna dik il-lasta forma ta' taw, forma ta' ti u magħha hemm serp tal-bronz biex infakru f'din il-ħaġa. Imma li aħna nassoċjawha ma' Mosè u npoġġuha wkoll fis-simboli ta' trasfigurazzjoni. Għaliex Ġesu stess jirreferi għal din ix-xbieħa għalih innifsu. Lil Nikodemu dak li mar isibu biex ikellmu bil-lejl qallu bħalma Mosè olla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jitolla bin il-bniedem biex kull min iħares leh
isalva. Biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alla hekk ħabb id-dinja li bagħat lill-ibnu waħdini biex kull min jemmen fih isalva. U għalhekk Ġesu stess jindika lilu nnifsu li mhuwiex biss it-tabib imma huwa wkoll il-mediċina. Aħna llum inħarsu lejn is-Salvatur u narawh bħala it-tabib ta' ruħna. Fl-1950 San George Preka kiteb dan il-ktieb, is-Salm Vanġeliku tas-Sirijaku. Dan il-ktieb miktub 70 sena ilu. Huwa dialogu ta' San George Preka ta' Dun George ma' Ġesu. Him minnhom Dun George isejjaħ lil mulej bħala it-tabib tagħna. Imma qabel xejn joxa bid-dera li qed niċċelebraw illum tat-trasfigurazzjoni. L-għaxqa tal-iskulari tiegħek hija li jsemgħu il-kelma tiegħek għax jafu min inti int li titkellem. Missirietna taw xut fuqek li Alla l-missier tiegħek stqarrek veru ibnu u li fik ra l-għaxqa tiegħu nnifsu u kmandana li lilek nisimgħu. Don George qed jikkummenta dik is-silta li smajna mill-Vanġelu tal-lum meta misħaba kollha dija jinstema' leħen, il-leħen tal-missier li jgħid dan hu ibni l-Ażiż li sibt fih il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Nafu li huwa l-leħen tal-missier għaliex lil Ġesu isejjaħlu ibnu u ma jistax ikun hemm miben mingħajr missier bħalma ma jistax ikun hemm missier jekk ma jkollux liben. Pietru, Ġwanni u ġbagbu miegħek fuq il-muntanja raw u semgħu kollox u tant beżgħu. Il-mulej nerġgħu niftakru u jmiss id-dixxipli tiegħu jgħidilhom mhux biss qumu bħalma qal lit-tifla ta' Ġajru, talita kum, tfajla qiegħed ngħidlek qum, imma qalilhom ukoll la tibżgħux. Il-pandemija jekk għalmitna xi ħaġa, għalmitna nagħmlu kont mal-beżat u l-biża' tagħna. Illum is-Salvatur imissna fuq spallejna jgħidilna taqtax qalbek, għamel kuraġġ, la tibżax. Meta tisma' rakkonti madwar id-dinja tan-nies li jneħħu ħajjithom għaliex tilfu it-tama, forsi tilfu l-ġid kollu li kellhom, jew ma jistgħux jaffrontaw is-salib tal-Mart u tad-tbatija. Aħna x'risposta se jkollna? Niftakru dik il-messa ħelwa ta' Ġesu. Qumu u la tibżgħux. San George Preka isejjaħ lil Ġesu tabib. Tabib li jaf jagħtina ir-riċetti li għandna bżonn. Tabib li se jieħu ħsiebna. Iva, inti it-tabib tagħna. U aħna naċċettaw kull riċetta li inti tippreskrivilna għax nafu tajjeb min inti. Kemm kbira l-fiduċja ta' Dun George fis-Salvatur. Qed jgħidu aħna nafu min inti, Alla ħarismu konċinta għalina, u allura r-riċetta li se tajtina għas-saħħa tagħna fil-ġisem u r-ruħ, aħna se noħduha bis-serjetà. Inti tagħmel għas-saħħa tar-ruħ bħalma jagħmlu t-tobba l-oħra għas-saħħa tal-ġisem. Dawn jikkuraw il-ħwejjeġ bi ħwejjeġ kuntrarji għall-kesħa jordnaw is-sħana
u asħana jordnaw ħwejjeġ kesħin. Inti li supervi tordnalhom l-umiltà biex ifiequ, li xħaħ tordnalhom il-ġenerożità li jiftħu jdejhom, li l-odjużi dawk li jobodu tordnalhom l-imħabba, li żienja tordnalhom il-kastità, li l-furjużi dawk li jitlalhom malajr tordnalhom il-manswetudni u l-ħlewwa, lill-għażenin tordnalhom il-bżulija u li żaqqiqin is-sawn kemm kien ħelu Don George isemmi lil kulħadd biex kulħadd ikollu xi ruċetta tas-Salvatur. Int tabib, jgħidlu Don George lil Ġesu, int tabib li nżilt mis-sema biex tfejjaqna. Basta però li aħna nkunu rridu tassew infiequ. Beatu min joqgħod għall-osservanza tar-riċetti tiegħek għax ifieq u ma jara l-mewt qatt. Aħna niċċelebraw din il-festa partikolari fis-6 ta' Awwissu ta' din is-sena. Ejjew nitolbu l-barka ta' Ġesu Salvatur fuq id-dinja kollha. Ippermettuli nagħmel ħsieb partikolari fuq in-nazzjon għażiż tal-Lebanon, tal-belt ta' Bejrut, li sfat ħerba minħabba in-negliġenza tal-bnedmin. Ejjew nitolbu biex is-Salvatur ifarraġ lil min tilef lill-eżis tiegħu, jagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil vittmi innoċenti. Jagħti l-qawwa lil min irid jieħu deċiżjonijiet jibsa biex dan il-pajjiż jerġa' jieqaf fuq saqajh. Ma nitolbu lis-Salvatur ibirek mhux biss lid-dinja jeħlisna minn din il-pandemija, imma jbirek ukoll il-pajjiżna. Jallimna li naħdmu kemm naħdmu u nistinkaw kemm nistinkaw għal ġid ta' din id-dinja. Għandna bżonn ukoll naħdmu għal ġid li jibqa' l dejjem. Naħdmu u nożżu lil xulxin biex ingawdu s-saħħa fil-ġisem, imma ngħinu lil xulxin biex ikollna s-saħħa fir-ruħ. Ġesu, inti it-tabib tar-ruħ tagħna. Int ġejt fid-dinja biex tfejjaqna. Għamel li l-ħarsa tagħna fuqek illum iġibilna sliem fil-qalb u saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Viva Ġesu Salvatur! Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem kom il-profeti. U fi Knisja waħda
Quddiesa, Kattolika, Apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier Quddies isma' dawn it-talbiet tal-komunità parrokjali tagħna biex int mulej tħarisna. Nitolbu għall-Papa, għall-Arċisqof tagħna u għas-saċerdoti kollha biex iżommu u jsaħħu l-fidi nisranija fost il-poplu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-parroċċa tagħna biex maquda faqda waħda ta' fidi tama u mħabba lejn Ġesu Salvatur tagħna tibqa' dejjem lejali lejn il-fidi li għaddewna mis-sirijietna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-membri tal-aqdiet kollha biex iwettqu l-ħidma tagħhom b'imħabba vera u sinċira, mhux biss lejn Kristu Salvatur, iżda wkoll bejniethom u lejn il-membri kollha tal-parroċċa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina l-koll biex matul is-sena b'mod speċjali fil-jiem tal-festa tas-Salvatur nagħtu lil xulxin u lill-oħrajn wirja sinċira li aħna komunità ta' fidi tama u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-mejtin rabatna kollha biex fil-ħniena tagħtihom li jieħdu sem fil-festa tal-liturġija ta' dejjem fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet li ġejjin mill-qalb sabiex fuq il-passi ta' Ġesu Salvatur din il-parroċċa tkun komunità nisranija skont qalbek biħsieba dejjem lejn is-sema fejn mar qabilna ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċu għat-tifir u l-glorja għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mbagħsa kollha tiegħu. Għaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek ġi trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-seb tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem kull imkien inroddu lek ħidna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula, u mela bdi qawwija u sabiħa il-ġisem tal-bniedem li kellu bħalna, biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxipli u biex juri fil-ġisem kollu tal-Knisja kella sseħħ fil-milja tagħha l-glorja tal-aġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu nnifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha. Għamel li maħ bik jingħata lilek Alla missi li tista' kollu. Kif għallimna u dirna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistendew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
tal-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Qabel ma nispiċċaw il-funzjoni ta' dalodu, bħala ringrazzjament ta' wara tqarbin, nistedinkom issa biex nsibu s-santa li tqasmet fil-bidu tal-Quddiesa. Fuq is-santa għandkom il-sunet li batinna kull sena Monsignor Arċisqof fl-okkażjoni tal-festa tas-Salvatur. Din is-sena il-poeżija li għamlinna għandha l-istess ħsieb li għamel fl-omelija tajba u sabiħa li għamlinna llum. Ġesu it-tabib tagħna, Ġesu il-fejqan tagħna. Issa bħala ringrazzjament, issa nkantawha flimkien, mhix ħankantawha b'mod tqil, anzi ħatidrawha malajr. Slim Salvatur tana, itfahar stek helwa, fuq il-poplu tana, ħarsu min kull dnewa. Slim tabib tal-morda, fejja fis kull ġerħa, għawil lupajina, kuna lina duwa. Slim raj għawitana, meċi b'kelmtek soda, ibqa dejjem mana, taffi l-ġuħ ta' ruħna. Slim orre tal-glorja, dawa l-dlam id-dinja, keċċi l-elf tal-ħazen, kebbes nar l-imħabba. Li tolbu itqarbina bl-ikel tas-sema mulejt bil-dilna fi ġbija ta' dak li jintrid turina ġbija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża, ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Berikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-festa tajba lil kulħadd. Viva Ġesu Salvatur. Amen.